Għal-Partit Nazzjonalista Malta kienet għadha u tibqa' element kruċjali fil-katina ekonomika ta' pajjiżna. Malta għandha importanza strateġika u ekonomika kbira wisq għal pajjiżna u għalhekk gvern nazzjonalista ġdid ikun qiegħed jagħmel ħiltu kollha mhux biss biex tiġi salvata l-kumpanija iżda biex ikollha rwol dejjem aktar prominenti fit-tkabbir ekonomiku ta' Malta. Il-proposti ta' gvern nazzjonalista ġdid huma dawk li jsaħħaħ il-kapital tal-kumpanija billi jiddaħħal investiment minn investituri lokali bid-deċiżjonijiet li għandhom impatt strateġiku jinżammu mill-gvern bħala l-azzjonist ewlieni. B'mod immedjat Malta għandha tagħti bidu għal programm ta' investiment sostanzjali biex issaħħaħ l-infrastruttura tagħha, is-sistemi tal-IT kif ukoll il-prodotti tagħha. Malta se tkun qiegħda tiġi trattata b'mod eku ma' linji oħra li joperaw lejn Malta u taħt l-ebda ċirkostanza mhux ser jiġi aċċettat li Malta tkun żvantaġġjata. F'qafas ta' pjan maqbul mal-4 unions jiġi finalizzat il-modell li fuq ser topera l-kumpanija biex din tkun vijabbli, effiċjenti u kompetittiva. B'mod immedjat se ssir ħidma biex tinqata' l-inċertezza l-ħaddiema u l-familji tagħhom. Fi żmien 6 xhur kull ħaddiem individwali tal-Malta se jkun jaf bil-miktub kif ser ikun qiegħed jitfassal il-futur tiegħu jew tagħha. Għall-Partit Nazzjonalista mhuwiex aċċettabbli li l-ħaddiema jqattaw aktar xhur u snin b'inċertezza kontinwa. Il-ħaddiema tal-ground handling mhux ser jitpoġġew f'kumpanija separata minn dik li topera Malta biex bekk ikunu jistgħu jibqgħu jagħmlu x-xogħol tal-kumpanija b'mod dirett. Il-ħaddiema ser ikunu trattati b'dinjità, b'ekwità u b'rispett. Fl-ewwel lok dawk il-ħaddiema li jażlu li ma jibqgħux mal-kumpanija ser jingħataw il-fakultà ta' taħriġ speċjalizzat qabel ma jitilqu mill-kumpanija. Dawn il-ħaddiema ser jingħataw 4 għażliet dwar kif jistgħu jkomplu l-mixja professjonali tagħhom. Mid-Gvern Nazzjonalista se jkun hemm skema ta' voluntary redundancy jew early retirement fuq il-linji maqbulin diġà mal-4 unions. Jista' jkun hemm ukoll redeployment f'entitajiet fis-settur pubbliku fejn il-ħiliet tal-ħaddiema jintużaw b'mod produttiv u mhux fejn il-ħaddiem jiġi sempliċement ipparkjat. Fil-każ ta' dawk il-ħaddiema li jitilqu u jiġu ngaġġati immedjatament ma' kumpaniji fis-settur privat, l-employer jagħti tax credit. Biex il-ħaddiema jiġu mħajra jiftħu intrapriża tagħhom, dawk li jażlu din ir-rotta jingħataw pakkett ta' għajnuna ta' investiment biex jiffaċilitalhom il-bidu tan-negozju tagħhom. Dawk il-ħaddiema li jażlu li jibqgħu fil-kumpanija ser jingħataw share options biex huma jkunu jistgħu jipparteċipaw fit-tkabbir u s-suċċess tal-kumpanija. Finalment, il-Partit Nazzjonalista se jkun qed jassigura li Malta ma tibqax titqies bħala xi gażin politiku u għalhekk ser tara li l-ftehim li jintlaħaq ikun wieħed fit-tul u li jwarrab l-intħil politiku mid-deċiżjonijiet kummerċjali.